Hello. X'ismek? X'ismek? Xiron. Xiron, u eċitat? Aha. Għandek l-udjenza u t-istennik, eċ? Bravo l-apparat. Ejja, nħdu pjaċi. Good luck, good luck. Thank you. Thank you. Xie pjaċir, bravo, kompli jagħmel dak li qed tagħmel u jien ġejja l-parti tiegħek li jmiss. Thank you. Kemm għandek żmien? 10 snin. 10 snin tantu. 10 snin u diġà, u diġà beda t-trend il-ġdida kulħadd jagħmilha flimkien. Bravo sieħbi, ħadd pjaċir narak onestament, nieħu pjaċir nara l-enerġija. Meta xi ħadd żgħir hekk jaqbad dinja ġdida, ċabċiba kbir daqsxi għall-mami, jo jaħsra. Min jaf kemm tisma' u ġbiera. Bravo ħafna. Nieħdu gost imma, jitfrattana, x'u mbagħad ikollna bdiet noħorġu, ma jkollniex miżomm mill-atfal. Tajba t-tifel li doqgħu jista' jmorru klabbingu ma fejn duq it-tifel. Ma kak inti. Proset kbira minn naħa tiegħi jiena qed nammerak il-sib b'mod kif tista' tilħaq iktar nies permezz tal-mużika. Isma' jien inni mammu l-parti żmien. U hawnhekk jiena ġibt il-parti hawn. Nieħu l-aħħar parti tal-praċet ma. Thank you. Stenna, stenna, aħna fi żmien ikollna nsejħulhom discos. Għanfihmu mill-daw. Peress jien daqsxejn ancient. Qatt għandek il-mozzi imma rejje, għax rajtek it-tiegħek. Eħe, ajje. Mara tgħid tipprovax tisfen. Tipprovax. Jiena ara se tgħid Valentina per esempio raġel ta' ħadiġa. Jiena onestament, il-waħda mill-affarijiet li vera ħadd pjaċir narak huwa li bdejt tieħu pjaċir id-doq u plus li għandek crowd vera vera tħobbok li xi ħaġa li DJ importanti li jkollu l-crowd tissapportjah. Proset, ta' xahar snin. Wow! Buzz! Bla dubju, ħatarani fil-parti li jmistijak u għandek l-ikbar iva minn għand. Thank you. Jiena u daw in-nista warajja li ħajollu idejhom jagħmlu. Ħantuk it-tieni yes! Thank you! Ejja. Jiena ħanaħseb ftit ħsibta. Iva, telet waħda, telet Iva. Yes! Naħseb faċli jiena għandi soft spot għad-DJs. Kif tafu? Għandek erba Iva, well done! Thank you! Proset, kif tafu? Bil-Malti pur, għajt kull mem. Għax kull ġurija għamu jisnu, n-nis għamu jisnu. Inti għandek il-parties l-esti. Parties tat-tfal, eh?